Il-maratona oħloqt bis-sima qed tirritorna għat-23 edizzjoni tagħha bejn il-11 u 13 ta' Lulju b'xandir disponibbli f'diversi ħinijiet anke fuq l-Istazzjon 1. One News iltaqa' ma' Father Louis Mallija li ta' kull sena jieħu ħsieb din il-maratona fejn spjega li bħalissa f'dar San Giuseppe f'Santa Venera qed jgħixu 15-il żagħżugħ inkluż minn sejal 18-il sena. Kien għalhekk li parti mill-fondi ta' oħloqt bis-sima din is-sena se jkunu qed imorru biex jinbnew appartamenti għal dawn iż-żgħażagħ biex ikunu jistgħu jibqgħu taħt superviżjoni waqt li jiksbu l-indipendenza u jgħixu għal rashom. Ma l-età ta' 18 hija età tikka kritika. Ġifieri dak li bnejna s'issa nixtiequ li jkompli jkun suċċess fit-tfal. So allura l-għajnuna ta' min se jipparteċipa f'din il-maratona għal Malta se tkun din l-aftercare. Dawn il-5 studio flats li se jservu u għandna bżonnhom daqs il-ħobs kif jgħidu biex dawn iż-żgħażagħ ikunu jistgħu jirresiedu fihom. Sa dan it-tant raġuni oħra għal din il-maratona hi l-assistenza f'pajjiżi bl-isfidi uniċi tagħhom. Fil-Pakistan minħabba diskriminazzjoni soċjali li jaffaċċjaw l-insara b'nuqqas ta' xogħol, edukazzjoni u kura medika, Father Pierre qed ifittex li jkompli jinstalla sistemi ta' reverse osmosis biex jipprovdi ilma ta' xorb nadif lil foqra. Min-naħa l-oħra fil-Peru missjonarji bħal Father Elix jgħinu lil madwar 5,000 tifel u tifla f'nutrizzjoni tajba. Madankollu jgħinu wkoll lin-nisa tqal biex uliedhom jitwildu b'saħħithom. U fil-Filippini fejn miljuni ta' persuni jgħixu f'żoni ta' faqar estrem, Father Joe Cremona qed jgħinhom b'sistema ġdida ta' ilma taħt l-art għal ħtiġijiet bażiċi minn barra li jipprovdi il-ħwejjeġ u l-ikel. Father Louis stenna li matul il-maratona il-pubbliku mħeġġeġ jgħaddi sa dar San Giuseppe għal spettaklu uniku. Għandna entużjażmu għal dal-weekend kbir, għaliex għandna dawn il-proposti li ġejjin mill-missjonijiet u li nixtiequ ngħinuhom bil-qalb kollha. Tu għaliex ħriġna fil-bitħa dis-sena u se nagħmlu parti mis-serata ta' flaxija propju fil-bitħa, bitħa sabiħa, u tri għaliex naħseb li mhux ejjejna nagħmluhom dal-affarijiet imma għandna ħeġġa li nkomplu sa mit-sena oħra taw. Ġifieri l-entużjażmu nħoss tal-grupp huwa sabiħ u naħseb li il-mla jipprovdi.